Il-kamra tas-sodda tiegħi kienet tiġi eżatt fuq dik il-kmajra mudlama. Ġie l-ewwel lejl u għamilt il-ħeġġa li ntajjar dawn il-ħsibijiet koroħ. Raddejt is-salib, qed talba żgħira u rqatt. Kif ġahet jien ma kont naf xejn fuq li mgħoddi tad-dar, iżda xi ħaġa li ma tidirx kienet qiegħda tiġbid li ħsiebi lejn dik il-kamra mudlama u għumda. Dan il-ħsieb kien beda jsaltan fuqi u bla ma ridt sibt ruħi l-sir tal-qawwa tiegħu. L-ewwel lejl u l-ġimgħa ta' wara kollox mar ħarir u ma ġara xejn. Għalhekk warrabt il-ħsibijiet ħżiena li daħluli f'moħħi fuq din id-dar. Lejla waħda wara l-ikel dħalt bħas-soltu f'kamarti. Dħalt fis-sodda u qbadt ktieb u bdejt naqra. Il-ktieb kien sabiħ u msaħħar b'dak li kont qed naqra. U ma rajtx il-ħin għaddej kieku l-allox tal-pindlu ma daqx nofs il-lejl. Bilkemm kien spiċċa jinstema' d-diwi tal-qampina li ma smajtx ħoss jiġbaħ ċekċik ta' ktajjen ġej minn dik il-kamra żgħira u mudlama ta' taħti. Qatt siket u bla nitniffes. Wara xi sekondi il-ħoss waħxi reġa' beda jinstema'. Qed idejja wara widnejja biex inkun nista' nisma' aħjar u qomt bil-qiegħda fis-sodda. Għajnejja mberqa bla ma niċċaqlaq kont qisni statwa. Xi sekondi wara smajt għall-ewwel darba karba li tidħol fil-qalb. Qabadni biża', tkexkixa ġrid miegħi u ġismi qam xewk xewk. Iżda għamilt l-għalmu u b'talba żgħira lil Madonna fuq fommi qbist mis-sodda u bil-qajla l-qajjila ħriġt mill-kamra u mort fil-kamra tal-ikel. Kont naf li ommi u missieri reqdin, għamilt il-ħsieb li mmur ngħidilhom iżda malajr tajjartu l-ħsieb għax bżajt li naħsadhom. Għalhekk bla ma għamilt li ċkien ħoss, ftaħt l-armarju u ħadt minnu revolver. Billi d-dar kienet imwarba, missieri kien ħaseb għal arma tan-nar biex jekk xi ħadd ifettillu jiġi jisraqna nkunu nistgħu niddefendu ruħna. Kemm nitħarrek, dħalt fil-kċina u ħadd xema u sulfarini. Bil-mod tlaqt lejn dik il-kamra mudlama. Kienitx il-kurżità, il-bluwa taż-żożija jew id-destin, jien ma nafx kien qed jimbuttani li nieħu din id-deċiżjoni. Bla ma għamilt li ċkien ħoss ftaħt il-bwejba tal-kamra mudlama u ċċassajt inħares fid-dlam. Xejn ma kien jidher, il-kamra kienet battala, ebda ħoss ma kien jinstema'. Wara li għajnejja draw id-dalma, dħalt fuq ponot subajja fil-kamra u għalaqt il-bib warajja. Xelt ix-xema u bla ma nitniffes qatt nistenna x'sejjer jiġri. Il-ħin stħajjiltu għomur. Waħħalt għajnejja lejn ir-rokna tal-kamra l-aktar li kienet mudlama. F'daqqa waħda intbaħt li fewġa ħafifa kienet qed tmelles lil-sin tan-nar tax-xema. Ma kien hemm ebda tieqa jew toqba minn fejn ir-riħ seta' jidħol. Ftit wara l-fjamma bdiet tonqos u tiċkien sa ma saret bħal miċċa kaħla. Għamilt l-almu żammejt tajjeb ir-revolver. Riġlejja bħal is-samru mal-art u għoqla telat li fi griżmi. Il-kamra mtlib xi ħaġa li ma tidirx u bdejt nisma' ħoss li kont smajtu qabel. ċlin, bħalli kieku xi ħadd kien miexi bil-ktajjen marbutin ma' saqajh. Ksaħt, tkexkixt u mutajt. Il-kamra kienet dalma waħda ħlief għal dik in-nitfa ta' dawl blu daqs ċiċra tax-xema. Xi ħaġa fil-qiegħ tar-rokna ġibdiet li għajnejja. Ħarist u rajt dera li bikmitni. Xi ħaġa iddiet fl-art. Ma rridx nemmen li l-nifsi. Bidejja mreda u rok ta' għajnejja. Kont qed nara tajjeb. Ix-xi ħaġa tleq inbidlet fdija li dawlet il-kamra kollha. Dera tal-biża' u waħxija tfaċċat quddiem għajnejja. Għamilt ħilti biex natti għajnejja, ġismi jibbies, ippruvajt inċaqlaq saqajja,
kienu qishom weħlu mal-art. Ġieni l-ħsieb li ngħajjad xi ħaġa kienet qed tifgani. Il-qawwa tad-dija issa kienet waqfet u stajt nilmaħ bħal għamla ta' bniedem. Del ta' bniedem imdaħħan u mkeffen fid-dija. Raġel xieħ bil-leħja tbajjat sa nofs sidru kien marbut bil-ktajjen u qed iżomm kaxxa żgħira bħal dawk li qiegħdu d-deheb fiha. U kien mixħud fuq ftit tiben fl-art. Sammart iżjed għajnejja u l-maħt li sidar ix-xwejjaħ kien imċappas bid-demm. F'nofs sidru kellu tiċrita bħal li kieku daqqa ta' stallett. Broda fuqi ħarrikt xuftejja u tlabt lajnuna lil mulej. Ħassejt il-ħeġġa terġa' titwielet fija u għamilt il-ħila u bir-revolver immirajt għal fuq ix-xieħ. Staqsejtu, fisem is-salib imqaddes, inċint u xi jfisser dan kollu? L-ispirtu tax-xwejjaħ bleħen li juri li kien muġuħ wissieni, din ir-ruħ tiegħi ġo din id-dar minsija u tal-biża' jien ġejt misruq maqtul. Kienet lejla xitwija, ir-riħ kien jonfoħ u jfenfen. Ix-xita kienet nieżla bil-qliel, rati karwat, u s-sema iswed kien ta' sikwit jiċċarrad bis-srib tan-nar. Raġel twilu m'għaddam, imleflef ġo mantell iswed, qabeż għal ġolbitħa u daħal fuqi. Jien kont magħruf li kelli xi solt billi dejjem kont taqli u kont ngħix waħdi. Ir-raġel tal-mantell nxteħed fuqi u b'daqqa ta' stallett nifidli sitri u ħallini mmut marraq f'demmi. Huwa seraqni u rnexxielu jaħrab mingħajr ma jinqabad. Dan ġara fi żmien is-Sultan Pinto u l-ġrajja tiegħi kexkxet lil Malta kollha. Id-dnub ma jorqodx u l-ispirtu tiegħi ikexkex lil din id-dar għal dejjem. Ħallini u warrab minn hawn jekk ma trix tmut xi mewta tal-biża'. L-ispirtu jiddi u mċappas bid-demm ipprova jiċċaqlaq u jersaq lejja. Għamilt il-ħeġġa, ollejt idejja, raddejt is-salib u bla ma tlift żmien sparajt ir-revolver. Id-dera qebet. Il-ħoss tal-isperatura għajjem lill-missieri u lill-ommi. Dawn qabżu mis-sodda u marru jiġru f'kamarti. Ma sabunix. Daru l-kmamar kollha. Kien kollu għal xejn. Fl-aħħar nislu fil-kantina. Kienet battala. U mawtelajn it-taraċ xammew riħa ta' porvli ġejja mill-kamra l-mundlama. Fetħu l-bib u sabuni mixħut mal-art. Ġarrewni f'kamarti u sqewni ftit whisky. Dan kollu sirt nafu wara minn għandu għax jien wara l-isparatura intlift minn sensija. L-għada qomtet ekk u hekk. Missieri mar kera karozzin biex infittxu nitilqu minn dik id-dar waħxija. Fuq dak li kien ġara, bla telf ta' żmien, missieri u ommi ddeċidew li jħallu malajr dik id-dar. Is-sema kien iħammar bix-xemx tiela. L-asafar kienu jimlew l-ajru bit-pespis fer-riħi tagħhom, meta aħna fil-karozzin konna qegħdin inserpu għal bir-raba għammiel tan-naxxar, sejrin lejn il-belt. Xi bdiewa biżla kienu ġa qegħdin jaħdmu fir-raba. Dawn aħna għaddejjin selmu lill-missieri hekk kif lemħuh. Ma domniex ma wasalna l-belt fid-dar tagħna li kienet tħares fuq il-port il-kbir. It-taqlib tad-dar għen ħafna biex nessini il-biża' u tkexkix li kont għaddejt minnu il-lejl ta' qabel. Tfajt għajnejja fuq ġbija tal-Madonna u rrangrazzjajta tal-li kienet ħelsitni minn awġ hekk kbir. U hemm tintemm l-istorja tagħna.